Fil-bidu ta' kull sajf tqum id-diskussjoni dwar eħtieġa li żwiemet tal-karozzini jistkennhom il-illa tax-xemx. Iżda s-sena wara l-oħra s-sajf jgħaddi u l-proġett jibqa' ma jsirx. L-istess ġara din is-sena. Fil-bidu ta' dan is-sajf il-Gvern kien qal illi se jinvesti ma' 300,000 euro għal numru ta' tinet permanenti u anke għal faċilitajiet tal-ilma' żwiemel fil-belt l-imdina il-qawra San Pawl il-Baħar u San Ġiljan. Il-mira kienet illi kollox jitlesta sal-aħħar tal-Ulju. Iżda għaddew xarejn, spiċċa s-sajf u baqa' ma sar xejn. Fi kliem il-Ministru George Porcino, id-dawmin huwa t-tort tal-MEPA. Għamilna l-applikazzjoni l-MEPA, hemm il-flus kommessi, appena jkollna il-permessi kollha f'idejna, isiru kif diġà stabbilejna li jsiru. Mitlub jgħid għala s-sena wara l-oħra baqgħet issir il-wiegħda, George Porcino reġa' qal illi l-Gvern ma jista' jagħmel xejn. Kieku għandi l-permessi f'idejja u għandi il-tenders li huma konklużi nkun nistgħu nagħmlu x-xogħol. Mhix xi ħaġa li qed inżommu aħna. L-unika ħaġa li saret dan is-sajf hija tinda temporanja illi bħalissa tinkera mingħand il-privat. Iżda il-Ministru ma jafx kemm il-Gvern qed iħallas għal dawn it-tinet. U kemm qed tkun l-ispiża għal dawn ix-shelters temporanji? Spiża ma nafx ma nkunx taf id-dettalji.